Minkejja l-kritika ta' ħafna fuq il-mezzi soċjali li rata suppost privileġġjata li tant qed tiftaħar biha l-gvern għal karozzi elettriċi il-istess daqskemm wieħed taħallas għal meta jikkonsma bejn 2000 u 6000 kW fis-sija, il-Ministru Mirjam Dalli qed tibqa' tistina ruħha li din ir-rata hi waħda preferenzjali. Hija rata preferenzjali għaliex hija rata apposta l min ikun qed jiċċarġja il-karozza tiegħu li taħdem l-elettriku. Iżda din ir-rata suppost preferenzjali ma toċ għal ħinijiet kollha, għal kontrarju tal-proposta li qed jippreżenta l-Partit Nazzjonalista ta' rata fissa u orħos matul il-ġurnata kollha. Fost il-ħinijiet li matulhom tapplika din ir-rata deċiża mill-Gvern ta' Roberta Bela hemm il-ħinijiet ta' bil-lejl f'mossa li hija U-turn mill-Partit Laburista li issa qed jara dawn is-sigħat bħala ideali biex wieħed juża l-elettriku. Dan għal kontrarju ta' meta prova jirredikola proposta ta' Gvern Nazzjonalista li attwa rata preferenzjali għal matul il-lejl. Dak iż-żmien il-Partit Laburista kien qal li din il-proposta ma kienx tajba, iżda llum qed itenni li din hi idea valida. Illum in-night tarif tajba. Il-rati li għandna mhumiex night tariff. Għal oħra l-Partit Nazzjonalista qed itenni li biex aktar persuni jkunu mħeġġa jixtru karozza elettrika, il-prezzijiet għandhom ikunu fissi għal 10 ċenteżmi u nofs għal kull unit, jiġifieri l-orħos rata ta' konsum residenzjali.